Hemm differenza ċara bejn is-soċjalisti li jridu l-abort u li jridu taxxa waħda madwar l-Ewropa kollha b'detriment għall-investiment u l-impjiegi f'pajjiżna u l-Partit Nazzjonalista li jrid iħares il-ħajja u li nibqgħu niddeċidu aħna dwar it-taxxa. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività politika f'Ħażabbar bit-tema flimkien għal pajjiżna. Adrian Delija qal il-Manifest tas-Soċjalisti Ewropej jitkellem mod ċar li s-soċjalisti bi Franz Timmermans fuq qudiemnet iridu jimponu l-abort u jridu li jimponu taxxa waħda komuni madwar l-Ewropa. Dini l-istorja ta' żewġ partiti differenti. Dini il-ġrajja illi hemm miktuba mweda fuq żewġ manifesti elettorali differenti. U l-poplu Malti wawċi irid ikun ċar f'moħħu għal xi qed jivvota. U qal il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista minflok jitkellem dwar id-dritt tal-ħajja ta' kull persuna mill-konċepiment sal-mewt, dwar master plan Ewropew biex nelbu l-kanċer u biex ikollna Ewropa li tkun carbon neutral sas-sena 2045. Adrian Delija qal li dawn huma wedi ċari li hemm fiż-żewġ manifesti elettorali u l-poplu għandu jkun jaf għal xiex qed jivvota, għaliex vota l-kandidati tal-Partit Soċjalista Malti huwa vot għal Franz Timmermans u s-Soċjalisti Ewropej li jridu l-abort bid-dritt u jridu wkoll taxxa komuni fl-Ewropa li teqret l-eluf ta' impjiegi fis-setturi ekonomiċi importanti għal pajjiżna bħal gaming u servizzi finanzjarji. Hemm 27,000 persuna illi b'mod dirett taħdem f'dan is-settur illi għal 25 sena sħaħ il-Gvern Nazzjonalista kien għamel minn kollox biex bena settur, biex krea opportunitajiet, biex kabru ħalli dawn isibu impjieg tajjeb, ħalli uliedna jkollhom opportunitajiet eċċellenti. U qal li Joseph Muscat ma jistax jibqa' jgħid li l-kwistjoni tal-abort hija redikola għax għall-Partit Nazzjonalista il-ħajja huwa prinċipju li mhux se niċċaqilqu minnu għax it-twemmin tagħna huwa għad-dritt tal-ħajja u l-kwalità tal-ħajja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sfida lil Joseph Muscat biex jiddiskuti l-ixxu ewlenin waqt dibattitu f'Xarabank, dibattitu skedat għal nhar il-ġimgħa li iżda Joseph Muscat ma aċċettax li attendi għalih. Jekk tagħmel diskussjoni Prim Ministru nhar il-ġimgħa hemm Xarabank, aċċetta li nitkellmu, aċċetta li niddiskutu fuq xi strit. Aħna nirbħu mhux bit-teddid, aħna nirbħu mhux bl-għajnejn u snin, aħna nirbħu bl-argumenti, aħna nirbħu bil-persważjoni. U qal din mhix elezzjoni dwar Joseph Muscat imma dwar l-issues l-aktar importanti għal Maltin u l-Awċin. Il-laqgħa kienet indirizzata wkoll mid-deputat Stephen Spiteri li qal li hemm il-fuq minn 60,000 pazjent li qed jistennew appuntament fl-outpatients, stennija ta' diversi xhur, ġieli anki sena. U qal il-Partit Nazzjonalista kien proattiv fil-qasam tal-ġlieda kontra l-kanċer u sellem il-ħidma ta' Francis Xavier Dimek fuq livell Ewropew. Il-kandidat Michael Briguglio fakkar fid-dmuħ tal-kukudrilli tal-gvern dwar l-ambjent meta fir-realtà ta' medet kbar ta' art lil Ġordaniżi fiż-Żonqor u park naturali fl-Inwadar li għadu ma sarx. Semma wkoll kif għal xejn inqas minn 3 darbiet Joseph Muscat ma rridx jagħti garanzija li mhux se jkun hemm reklamazzjoni tal-art fix-xajra. Il-kandidat Michael Merċieqa qal jekk jingħata l-fiduċja se jimpenja ruħu biex jinġibu kemm jista' jkun fondi mill-Unjoni Ewropea biex isir tidjib u riabilitazzjoni ta' din iż-żona, mod partikolari il-patrimonju storiku fil-Kottonera. L-Europarlamentari u kandidat David Casa sostna din il-ġimgħa kienet waħda fejn il-Partit Laburista kixef li jgħid ħaġa f'Malta u jagħmel bil-maqlub barra minn Malta. L-Europarlamentari Soċjalisti ħbew li għal 16 darba f'sentejn ivvutaw favur l-abort. L-istess għal dak li għandu x'jaqsam mat-tassazzjoni fejn wissal jekk tgħaddi tas-Soċjalisti ikonna problemi serji fl-ekonomija ta' pajjiżna.